Kontistabli tal-Pulizija membru tagħna għadu kemm ġie brutalment imsawwat minn persuna li jidher dan kien għaddej palżan fit-triq ma' tfajla tiegħu fil-karozza, bniedem beda jrossu bil-karozza dan ma kienx xogħol tal-Pulizija, dan beda jrossu, dan fil-ġenb il-Pulizija, dan niżel mill-ewwel u beda jtieħ sitta la sinestra. Hemm ir-ritratti laqqas tarafhom qed jibdulu ekstrem bħalissa u se tiskenġu rasu għax li b'subaħ miksurin taħsbu waqa' ma nafxiex dan tal-bniedem. Għal xejn u qallu mal-mument qallu s-sedam qallu jiena Pulizija, kont sabab qallu jiena xala żr u iktar beda jtieħ sitta la sinestra. Daw l-affarijiet aħna mhux se nittollerawhom qed marru l-poplu Malti kollu wara xi tillaqtu. Mal-mument li qallu jiena Pulizija, hemmhekk ġie attiv il-Pulizija fix-xogħol, ġifieri dak sawar kontistabbli tal-Pulizija iktar ta' x'kien qallu hekk, ara x'għandna fit-toroq aħna, mhux se nittolleraw dan l-affarijiet qed nagħmlu l-appelli tagħna mhux se noqogħdu għalihom, qegħdin għal il-Pulizija u qed niġbdu l-attenzjoni tal-Pulizija kollha għal dawn in-nies, għal dan it-tip ta' nies. Qed niġbdu l-attenzjoni tal-qrati, tal-ġudikatura, jersqu lejna kulħadd, mhux se naċċettaw dak l-iżrijiet aħna. Laqqas ta' fuċċu, laqqas feraħ jkellimni qed nitlub minn sensieħ xuħu kollu għal-kondizjoni fil-Pulizija, araw naqra bajnejkom, sinjuri, ta' laqqas pajis ta' ġungla biex ta' l-aswad, dak daqqit, laqqas ħdur enormi. Għandna nibdaw s-sena dan kollu wara li il-milit l-affarijiet kollha, di l-ħdura ma nafx għabbat najt, tar araw il-ritratti u jittermu għadidhom.